Liquidated Podcast. Šta je tada, Lejla? Dan episodju mi ġuba li kom min l-ewel u sponsor ġdid tagħna, Abra Furniture, ovvjament jafu notajtu is-setter ġdid tagħna. L-Abra profdunna amara tal-aqwa kwalità. Jekk tidun informazzjoni fuq l-Abra, araw id-descriptions, amara pal tagħna tal-ġen, x'taħseb Joseph? Tal-ġen, il-putruni komdi ħafna. Għandna di l-xkaffa jew x'tejdilha, il-kabinet tal-bliħ. Tal-ġen, kwalità eċċellenti. Abra Furniture, sibhom fuq Instagram, Facebook, links in the description. Dejjem. Il-tieni sponsor tagħna huwa Fairway Hotel, hotel located King's Cross, Londra. Hotel ukoll tal-kbir, tal-majestus, tal-grande Benjamin Caruana. Kolkom xi inquiries fuq il-Fairway Hotel, ibgħatu lilna, ibgħatu fuq l-official Instagram page tal-Fairway Hotel. Għandhom giveaway bħalissa għal trip Londra, jekk mhux jeżbal. Ipparteċipaw fiha u tkun tista' tmorru Londra Fairway Hotel King's Cross. Ftit minut il-bot jew ftit metr il-bot mit-train station. Għandna wkoll il-jet freight jekk tridu xi tip ta' kwalità ta' shipping eċċellenti, land, sea, air, space mhux konfermat għada, imma transport eċċellenti, sibu lil jet freight limited, links in the description ukoll, għandhom social media wkoll tagħhom jekk hemm bżonn inquiries ibgħatu lilhom. Limes! Bold Bishop, bħalma dejjem ngħidu, ħalli nkun wednija 20 darba. Naqa ġenes ikwa fil-branding ta'kom, tkun idu naqa dik il-extra touch, dik l-elegance fil-branding ta'kom. ċempru il-Bold Bishop li daqt ħajkun għod jadussi fil-branding tal-Liquidated Podcast, għanna ħafna pjanijiet eċċellenti u tajbin. Nisma ma nistawx nejdu għom palis, ma għanna ħafna pjanijiet li ħajkunu ovvjament in collaboration ma Bold Bishop u blajnuna ta'kom. Grazie il-Bold Bishop. Again, ġenes ikwa fil-branding ta'kom, ċempru il-Bold Bishop itraħami ma li tridu faks jaċetta u għol. Għanna għazzu parli jewelers, ovvjament, mandiċ l-arloċi l-lumija sfortunatament, però jek tudu ġojjelerija tal-aqwa kwalità. Sibu l-azzu parli jewelers, għanna da l-Apple Watch, voglio ma jbiħu x-Apple Watch, fi għandi xie Rolex, għawek nuriju l-kom l-azzu parli jewelers, ovvjament, jek tiċi katina ta' deb, jek tiċi ċurket, għal-mara. Jo għarraġe, u koll, ovvjament. Għak Viktor Zappardi Jewelers, sibu għom links in the description, social media u koll. U biex nikkonkludu u koll mustan faħal Josef, Bristol Cafe pal dejjem, the coffee of choice, użaw code liquidated in the description, le, fit checkout biex iġibu free delivery, links in the description u enjoy that episode. Enjoy, episode tal-ostja, get in. Badin. Bonjour. Seductive kid. Hello, baby. Episode 22. Sean McKink. Hello, ladies. If you're a man, you should treat a woman bad. Ash need you canceled, man. Has boni Andrew Tate. Hanna hinno chali. Aw, yina, tamash Andrew Tate. Sorry. Ħabba, iġri titlaq l-hemm għax. Falejt il-fsajt dal-ħodu. Nilqgħukom għall-episode 22 tal-Liquidated Podcast. Għal minn saqsa għala ħan nispiċċaw episode 22 pjanajni għam il-bidu ovvjament għax 2022, għax vera kien. Inna l-pjanajni għadi xi 3 snin. Tlet snin. Tlet snin. Wasal iż-żmien għall-finale. Ma nafx ħanit. Wasal iż-żmien għall-finale, naturalment ma nafx jekk rajtux l-announcement fuq Instagram, jekk de followjana at-Liquidated Podcast fuq Instagram. Bażikament jiena ħnitlaq minn dal-pajjiż ħelu tant tagħna pjanat vera sew ħammur ngħix Amsterdam. Pakjajt? Pakjajt tipo għandi nofs affarijiet ipparkjati. Ħanitlaq Monday imma illum huwa s-sibt, ġifieri fadali ħafna ħin, kif tistgħu timmaġinaw. Bażikament illum nagħmlu nqa' recap ta' minn fejn bdejna, fejn wasalna u x'ħajsir ovvjament mill-kumplament tal-episodju. Episodji. Nkompli jasolo, x'taħseb fuq dal-prospett? Jina. Jaffjaw pudina l-ful. Jaffjaw namlu pudina l-ful. Jifim, nijek il-gest ikollu daqsek paċenzja, jamen si jawnu s-bil għadaw d-dinek. Naħseb jina. Namlu mjak, jamlu mjak. Le, jina naħseb. Fil-verità, Joseph ufoli għaj parla. Naħseb ġili parla bil-sens, darba fil. U mandu l-vuċi jwassal, allura avokatu kol, hopi argumenta. Yeah. Naħseb pjanati, għanna erba mistidni. Helwin pjanati. Sfortunatament, kien ftit li xtaqt nagħmilhom imma għal raġunijiet ovvji ma jistax isiru miegħi, però naħseb Joseph iktar minn kapaċi ikompli il-movement li bdejna. Intermittent li ħadd iġilgħu, ġifieri nistgħu niffilmjaw. Jien ovvjament ninżel darba fil ninżel l-ewwel hemm. Għax ħajkollu tifel?
jag har koll lite vän. Mycket värre måste jag koll lite vän. Nej, men Ari Cap King. Nej, men Ari Cap, men Fabe Dana, basicamente. Nah, sep. Ah, na med Fabe Dana, det måste jag stanna i nisch sgur. Vi har koll någon skuld eller viewership decenti. Måste jag inte ha viewership enormt, obviamente, men na. Decenti. Anna base solid hafna. Naturalmente, vad sann, för jag var sann, den blev en runata sabna, så hade jag till kärjan alla färget. Jag skulle veta om det är sex sponsrat på Facebook. Man sa att jag och Darba där. Tydlig tjej, tvagna, kan jag planera ett kvar, obviamente, men... Det är jag med, nu blir det inte få leds, och nu blir det... Man menar tjej, men då. Lowell misstid, inte annan kan kärtsjå. Det kärtsjå, han ser inte relativt fattig på oss, så har vi inte annan kan. Ja, ja, ja. Jag får lätt att lämna träffna på fotboll efter att här kom. Men efter att jag sa sig minstå sig, vi är bara vanlig. Li mhux kulħadd ikun jaf kollox fuq il-mistieden, allura hekk tajjeb jekk ma tkunx taf fuq it-topic, issaqsi ovvjament min qed jara u jsegwi u ovvjament ikollu dak l-interess ikun jaf naqa' fuq il-mistieden. Aħna għandna bis-sufan, ħalli għalli fil-fejt ta' issa bid-dinna ta'. Imma Madonna s-sufan isek tinsih. Le erba' episodji ħames, erba' episodji naħseb ilna. Imma ovvjament li fil-fejt l-oriġinalità li kellna bis-sufan, però ovvjament dak is-sufan kienet jaqa' biċċiet ġas biex ninformawkom dik waħda mir-raġunijiet tal-fejn. Ngħidulhom naqa' fuq dak is-sufan għax aħna għax minn bidilna sufan ġas jitbidlu s-sufan. Ej dil-om naqa minn xie xaddejna. Dak il-sufan, bazzikament, kienet jgħabitġid. Kien ilu jgħasra fil-kamera. Prof. Dutmant Mark. Raġa jesaw il-direttur għal kamera. Pero dak il-sufan jgħasra kienet jgħabitġid. Kien hemm episodju minnhom fej Joseph bada jsalva il-sufan mill-li jgħabitġid. Għax minna lija kien René, il-misiden. U kienet jiffiġid jgħabsaqaj. Kien hemm biċċa njama ta' dal-sufan għawek. U bada jgħabsaqaj. U Joseph iżommu. Bidmu ħireċ minna jgħi kważi. Si għamil, x'għamil ċisijaw nofs prattikament. Kellu njama taħt sewa, edha l-barra, ġifir mux edha l-leċjata ma' s-sufan. U Rene, ostja, beda, jibbawns jasaqa hekk, fuq din l-njama. Ellu għajin spiċajt, eddi zgurit, bdejt narħed, eddi ħatfaqqa f'nofs episodju, eddu għan nismaw pach. Ellu għas spiċajt, episod tiħ, b'saqa jama di, Rene jti nifsaqa jom muxin duna miskin, u spiċajt imbenġel, u għara l-episod sewa, imbenġel. Ġifir dak il-sufan, għaddejna naħseb minn fuq, anki inti tkun skobdu hemm. Le, jiena kont skobdu, jien naħseb, għal naqas. Wow, bdejt morant chiropractor, għabba dal-podcast. Mux vera, ma bdejt morant chiropractor, ma kelli bżon naxan li jon i. Għasseġarat. Kien skomdu ħafna, kien skomdu ħafna. Bazzikament, kien L-shape, tipo ta' L-shape, jtafu kif kien, pelle ma kelli xej wara dari. Ġifini, nkaw ta' mil-terba kuxins, ma nafxie kienu xiddu. Għabba għalaj l-axħar għamiltom, għetu bjonest. Le, għalaj l-axħar għamiltom, għalaj l-axħar għamiltom. Imma mat il-nis il-mistiden jħasra kien jereq fi s-sufan. Ġifini, kienet ħagħu. Għallu ma l-MPI, taf kif nizel ġo fiħ, John. U miskin, sit piedi u nofs. U xar taġi minn hider qasir fil-episod. Nċajta Jonathan, nċajta Jonathan. Għabba l-spicċa bla xo. Nċajta Jonathan. Umbat kena naħseb l-ewwel mistieden sura, mux sura, fil-sens li ma konniex nafu aħna. Minn fej bdejna? Il-Karlbi. Karlbi, madonna. Ta' Karlbi naħseb l-unika episod li kont nervuż għalih. Għax qed tista' vera jekk xi ħanin nexxu ma' mistednin li ma tantx nafu. Hemmhekk fej bdiet is-serja. Test kbir. U naħseb fil-verità Karla mela faċli ħafna fuqna. Ħafna ħafna. Għax litteralment. U meċja, l-conversation stanajt. Aħna ġast ovvjament id-diverti għala għolem niprofaw nixdu l-interess. Imma nispar Karla mnuħna faċli ħafna. Ġifiri ovvjament il-mistednin kienu more than happy biex jipparteċipaw. U ovvjament kanna mistednin tal-ossja naħseb. La overall. Għad ma tana problemi. La naħseb ħad ma tana problemi. La għad kanna nisiridu, eżempju, jew ma jiġi shared l-episode, jew naħu parti sostanzjali. Ovvjament da kulħadd tiżloq lu xi ħaġa inappropriate lemmu law ġifieri kellna ftit guests li jgħidu nisma' neħud il-biċċa u neħud il-biċċa. Surprisingly l-ġejġu jmaqalna neħu xejn. L-ġejġu jridna nitfgħu iktar naħseb jien. L-ġejġu jridna nitfgħu kollox, imma behind the scenes kien hemm erba' stejjer li kieku ġejn ġewwiert. Behind the scenes ma setgħux ġewwiert kienu above PG-13 u naħseb kieku ntwerew qegħdin cancel aħna. Naħseb jien. Ma sandi dubju. Bestja, issa konandrum għanna sibi. Oddi, ovvjament, s-sandahlu l-udjenza fija u koll. Ovvjament, s-set għadna kem bidilnieh. Għammek għan kunu 1-on-1, di jox bitni dis-setup. Ek tajb jeda. Pero ma taw dil-mejda da obsolit. Obsolit jeda dil-mejda, veru. Pjanawa, ma sponsor ta' għantala mara, Abra Furniture. Abra Furniture. Fi description. U naturalment, grazie ta' s-sġi ta' Abra Furniture. U ta' di varaja, mux il-jowda l-jowda mux provdut ma' ta' Abra, ma' jek tidu tkunu ta' fu minn fejx rajnie, sa' sul Mark Ballucci. U roast jawna xorpe. Il-xorb ġi roast, id-da xorb bazzikament kien jgħat ġoċi kamra, u għadna ħan imlu l-spazju bħi ħagġa, da xorb minn jgħafkem minnu għawek. Ostja, da mux miftuħ, niftuħ? Le? Ma niftuħ? Ma nistax? Biex nxommu? Le?
nashinu dak ixab qatt ma rridu fajti naħsi. Ġejna rose da xorb, bażikament għaluna da xorb ġi mill-kabinett tan-nanna xi ħaġa kien. Mill-kabinett tan-nanna, x'in smajta din. X'in smajta vera tħadd għax kienet rose tajba. Tajba kienet hu. Tajba. U tu bjonas għandna xi mistoqsijiet kien. Għandna xi mistoqsijiet naslu għalhom. Aħna naslu għal mistoqsijiet. Qabel ma nkomplu mparlaw fil-vojta. Mela. Sean Patch underscore 98 isaqsi. Rajt għadir mistoqsija. Vera li kien jiġi minn Lukaku. Iva. Lukaku u Lukaku jek ma tafux kien player ma Chelsea, ma United, essajat ma l-Inter. Le, jek għal-min kienet jistaqsijek niġiġ minn Lukaku, le. Le. Surprising li ma niġiġ minn Lukaku. Ma ġiġ. Għandek aspetti ta' Lukaku? Għandi aspetti ta' Lukaku li ma nafx niġri. Ċajta. Dik rossajra minn jafinu Lukaku. Nabżu għalli jmiss. Peshel. Why have you never invited me? Just joking. Congrats on a great season. Thank you. Ha? Taħta TikTok. Dak gamer kbira, by the way. Dija, ġenerar l-stories. Għat jammel l-unboxing unboxing tal-dana. Special, jek kettis ma l-podcast palissa, imma jek kettis ma u bissax, mux għan batu. Ibbatilna u jgħat invitat. Ibbatilna u jgħat invitat. Kem tibbatilna u n-organizzu episod. Għan għarra għuxa taraw. Uġili rajt tek tamil l-unboxing tal-video, saw tal-anime props. Uff, xaba Funko Pops. Ma volja ma nifimx fijom, ma ġili rajt tal-video. Markus Camilleri, il-lala, da' interessanti. Għan iġi fuq il-program, Pep, da' t-tifel, il-tajna mija u Summer Days, kellu xie 16 sena. Bidet kanta jen Mary, Nawdik, Enmeri mux xi waħda toqgħod tħallija ta' Enmeri hawn il-kantanta. Semmek battu, right? Semmek battu. U litteralment tant beda jwersa dat tifel ħdejna l-indunat bih. Issa. U beda jgħajja ta' u d-diski tagħha jafhom blamment għandu xi ta' sistema. Ma nsibx beda jgħajja ċaġa. U għalli minnhom ovvjament jiena ta' bassa li jien intro ġejdru għalli inta liquidated jgħal podcast. Għalli. Kibrit l-orasu da' kini. Kibrit. Dem Enmeri ma pajzit għaza. Għalli ħammu rajan ab fit-tleta fil-ħodu. Għalli ħanġib xi ħaġa ma tsijuwi. Ċi fi ħanġib xi ħaġa ma tsijuwi? Ma nafx imma sa nofsena u wara nofsena rbat li ritrat li wasal lura. Eh, kien imbagħad lek ġifieri. Xi xtela ċipru ma lura? Mar għajja napa u ġilura. Issa dik, eh? Ma nafx ħajjan. Ma nafx ħajjan. Huma ħajjan imbagħad qalli reġa' se jera l-phone parties. Niżlu? Niżel ftit il-mic ġew. Ħajarġej mura l-phone parties, ġifieri Markus enjoy l-phone parties. Markus enjoy l-phone parties iktar dal-episod. Irid jiġi minn flok, eh? Ejja, feel free. Le, rridġa ċattak Joseph, imma jima tanċan di sejfi għad il-diskussjoni. Le, tu bjonas tħallu xingannaħ, għom għandu sejda, skim kellu għabel. Limis, ġili kelku b'maddu għanna, jida Jake. Yes, Fresh Prince, għalamlu Yes, Fresh Prince da. Ma nafx, Jake Monochrome X, Jake Monochrome sa Fresh Prince. Ġili kelku mħsibijiet sesswali fuq xuxin, għalla ħares. Sissa li, u ma naħsibx. Ma naħsibx għal għolli. Madonna la sissa min. Għall-interessi tiegħi huma differenti, però Joseph ġieli jesperimenta, ma dik affarijiet tiegħu kullum kollha xaċċettat. Vera le. Sean Sullivan. Best podcast bla tlaqliq u ċirimelli. A breath of fresh air. Not a question but well done. Thank you ħafna. Għamilt ċaċa. Rasura f'ħajtek. Grazzi ħafna tal-kumpliment kbir. Dak jitla' mi għajam Amsterdam dak il-kumpliment. Grazzi. Ħajamlu t-shirt. Għan benġi għawek. Għan nitfallek il-handle, ġibri għadbidda il-handle tal-Instagram. Di, deep one. L-ħar wahda, xan bat skadiet il-di, u kena mxit let questions, għara maħat screenshot. Interessant. Luke AQ, isaqsi. Biggest achievement of the podcast. Di naqa. Biggest achievement of the podcast. Jien naħseb l-achievement fil-verta, pajna d-dejjien, dik wahda minnum. Għax naturalment, meta tibdija, meta bdejna xaġek, ma tistennix li bdiet zaħobi għada zaħobi fil-verita. Imma mbagħad naħseb ġibna naqa guess ukoll li qatt ma kellna dritt bħala nies li mhux qegħdin fil-medja hekk nantuhom intervista. Veru. Ġifieri dik hija achievement ukoll. Nerġa' ngħid bħal Renex kienet waħed mill-favoriti tiegħi. Fejn qatt f'ħajjitna jiena bħala software developer u naqa. U jien bħala Mr. Butcher. Eżatt, Mr. Butcher. Tifel. Jilla tifel ta' Butcher, sorry. Imma bħal Rene għandu storja. Madonna. Li vera ftit nies rari fid-dinja jista' jkollhom storja bħal tiegħu. Apparti nies li jekk xulu jiġġieldu l-gwerre. Imma dak ra kollox. U kellna l-onur li nintervistaw fost oħrajn ovvjament. Hemm ħafna xi nsemmu ismijiet, imma jien naħseb dik waħda mill-achievements. Li nara jiena u gburi fuqha. Naqbel miegħek. Achievement ieħor li forsi aktar hekk. Ma tindunax mal-ewwel. Li għanna viewing time vera twil aħna fuq YouTube. Vera viewing time. Għanna viewing time vera twil. Vera twil. Ġifieri l-fatt li bniedem
ħaxi si għaw nofs mil-ġurnata tijaw sewa u għet jisma li lek tparla jaxa ħaġa li meta taħseb fuqa vera ma nistax nifima issa biħa meta tkun barra u xaħatanka xaħatrendi mi għamil jek referenza xaħġa li jedna f-nofs episode ma, u tibħaj tillar da jisma right, issa vera actually jisma jisma nimparla fil-vojda ekku naċħan nimparla u fil-kamru ma t-rikonoxix li jisma da jisma għamil azzat, azzin jien jisma għamlu raġa ġili forse mux kolla sal-ħar pero li actually xaħti għorat jismak u japprezza forse juhu għos juhu xaħġa nasibina vera onur bi lela unur naħseb daħħa li għalik barra ġivment jek li bni jidda miġi fuq għakie jgħalik jisma għattajt si għanofs ma jgħalax għattajt si għanofs ma rajt l-episod ta' ċikku tal-ġejġu eżempju għax dak liktar li jisemmulek dak liktar popolari għamman nistadas tal-ġejġu pero liktar li ġabvjus ta' Valentina Rossi ovvja veli ma nafxan dix nejdi la' veli nsejt le veli konna bdejn jgħab izbal kont fajta fuq kont għattilek jgħin darbo pajna dnu najdu veli Ma mhux vera veli. Baby Val. Baby Valley. Imma dak naħseb overall ġab xi 3000 fuq YouTube jew iktar naħseb. Ma nafx kif. Kellu ħafna engels dak l-episode mental health għal xadini ma nkollu. Kien esperimentali ħafna dak l-episode. U maħsibx li ħa actually tiġi fuq il-podcast. Mhux għax dan ma tajt forsi influencers Maltin. Ma nafx. Kelli wrong impression ta' ħafna nies jiena fil-verità. Mhux li huma mhux nisor rajt li mhux se jiġu ikellmuna għax għandna fil-verità għadna irdu nikbru. Għanna ħafna fejn ikbru. Għanna naqqa pjanijiet interessanti. Għanna pjanijiet interessanti ferm. Li jena xorta behind the scenes involu, ġiviri ta' tax għalkom, naf li jedina għalija, bib tijaj. Dik nażem misconception għan nisja sbulli jinta ħat nqata totalment. Meta fil-verità kull darba li ħat iġu Malta ħan nipprova ndaħlu xi episode. Li naħseb ħat kun tajba. Għaxanka nisħa jiddejqu minn nisgur, niddejqa minn nifsi jaħseb għalintom. Le, pero hija xorta interessanti wkoll. Hija naqa differenti forsi. Imma fl-istess ħin imbagħad. Staħseb approach għandini hu kien allura, għansasik għal-parir. Għax ħatkun, kif għedla, kiena 50-50 chance li pudina jew tajba. L-approach, normali ta' mandek xarfej t-prova wis, zomma kif għedha, naturali. Jek ma tenħas naturali, mek ma tfej jibda. Mek jibda l-inkwit. Mek jibda l-inkwit. Pero jen naħseb, t-approach għahda għahda, skont il-mistiedon u koll. Issa dik tkun naqa differenzi kif t-prepara forsi. Actually naqa ktar preparament. Ħafna ktar naħseb. Għax merdin t-liet għandek t-sta d-bounce, ja. Fil-fatt jek tara ta' radio shows fil-verità, kollha tlieta jkunu. Il-kbar, apparti insomma tal-bej u hekk mhux tlieta. Imma eżempju tal-vibe qegħdin tlieta fil-għodu tlieta fil-għaxija. The Breakfast Club qegħdin tlieta. Aw. Dak tal-lab ta' barra, The Breakfast Club dak il-popolari, ġibu xebba nies fil-għodu fuq ir-radio. Tar-rappers? Tar-rappers, eh. Alright, alright, eżatt, eżatt. Għax inti fil-verità tnej jistgħu jitkellmu, però jekk hemm dik il-half a second silenzju. F-conversation tista maħazina, pero jek għandek dak il-telet persona jista jibbat jajt. Madonna. Mortali. Jek għandek dak il-nof sekonda fejn dik il-telet persona jista jibbat jajt ċaħġa. Anke jek konġas biex timla l-spazju. Imma tinħassis sa conversation naturali. Imbat. Għanna, vizitera. Madonna, minnaw. Minnaw. Andrew. Għat namlu l-ħar episode, Andrew. Għandek xie mistoqsi jidru. Bħe, fuq xie xtiet fil-verita. Għandek xie mistoqsija partikolari? Alright, thank you, Andrew. Ara, Andrew Tate. Andrew Tate, ġilur, Andrew Tate. Għin ġejt, cancelled imma. Fiex kruni, għalli ħen uġġa. Dak xie ġralu, għalla ġi cancelled. Ġu għanafa għalla ġi cancelled. Imma. Imma ma li għamlulu, għazin mistoqsija tannik, ta' xifiri, t-istatajt ħedit kamming. Pero, l-impressionanti kif ġi cancelled u kollox f'daqqa. F'daqqa ma fuq xiex ġi kanċ. Kellu fuq Instagram, Facebook u YouTube u l-websites tiegħu li hostjaw l-website. Kollha? U l-payments kollha fl-istess ħin kanċeljaw. Il-Madonna. Ġifieri kienet mhux sajnlek pjanatax. Coordinated. Memx isu il-world order tal-internet. Però hija. U TikTok ukoll? TikTok qatt ma kellu. Just in-nies kienu jippostjaw tiegħu. Ostja, ġifieri kollu jibda TikTok. Sakemm ma jiġi. Mhux saħallu żgur, mhux saħallu żgur. Imbagħad imma impressjonanti kif jiġi cancelled minn kull platform. Hosted by nis differenti, inkluz, għan ħinu ċali xa tas nisibla, inkluz, minna ti hosti għallu l-website, ġivi daw, ma nafx, jena jow komunikaw kolla bejnietom. Naħseb. Ma ftem ta' ġurnata da' raġa sparixxa, mid-dinja. Naħseb, madonna, għetni ġu attakkat u bombardjati, ħbib. Użaw nijek t-tismaw l-bombjar għaw il-mortali. Għaw il-mortali għaddejn, għetni ċelebraw l-farewell ta' kien, allura, għanna għaw mortali. Bella, fuq nażjed mistednin. X'nistgħu nsemmu? Min kien l-iktar diffiċli biex jiġi? Biex jiġi? Biex jiġi. Li ġiedi diġà. Jamie. Għax Jamie postponjajna xi tliet darbiet jew tara. Era postponilna Jamie kien.
E maħna... Ma se pulik tal-li pospani. Pulik tal-li pospani. Kien hemm joħorma ma ġiex, l-om ma żewx ngħidu. Ukoll. Kien hemm ħafna li pospani u ma ġewx. Ejja. Ara l-iktar nies li pretendejt li mhux ħajkollna trabbel biex jiġu, ma ġewx. L-iktar nies li pretendejt li daw mhux ħajġu, ġew. Le ġej mi ħelwa parti li għana ċajt fuq il-bej. Ma nix wajt ċajt. Le, le, banter, banter. Ma nix wajt. Ġej mi kien ħelu. Ħafna ħafna. Kien qabel meta jiffilmi għall-episod jibgħatlek fil-audio voice message. Isma. Isma guys. Għandina problema. Dak il-leħna, dak il-leħna. Ma jibgħat lek bil-vux, ngħidlu mhux xorta, mhux problema li ranġaw. L-awwel li kienu dak iż-żmien konna nkunu organizzati kienu konna l-episodes fil-ħin. Imma ovvjament imbagħad ma' żmien. Dal-aħħar is-sajf ukoll ħbieb. Is-sajf. Ir-raġel tagħna hawnhekk għalhekk hemm naqbad miegħu u ngħidlu fuq il-biċċa xogħol għandu ħafna on his plate nistgħu ngħidu, avolja ngħidlu għażin ġieli, naqlalu, naqlalu ħafna. Biex inżommu on his toast. Imma l-fatt li ħadd titlaq minn Malta għal tmien xhur ovvjament għandek ħafna goodbyes, ħafna pjanar. Madonna kważi blajt u l-mikrofon. Għandu ħafna pjanar. Avolja ma tantx pjana, prova ngħidlu. Ma jinnex bil-ħajja li. Tgħidulhom il-filosofija li tgħix biex li tbellani. Għal forsi minn barra. Tibqa' relax u kollox jirnexxi fil-verità. U meta bdejna nfittxu appartament għal Amsterdam di kienet storja kbira. Kelli sieħbi l-mija jħal nitla miegħu miskin ġennina x'vera diffiċi biss appartament. U bdejna nibgħatu emails il-kulħadd u beda jibgħat ħafna iktar minni. Ovvjament. Ovvja. U jiratlu bżax. Relaxja u ħan nixxu. Tifqgħu bniedem hemm. U mbagħad iva ma tibqa' kalmek, forsi tikkalmaħ miegħek. U jiena mbagħad tlajna Amsterdam biex actually insibu postijiet. Ma sibniex minn nies li bit nibagħtu. Mbagħad kombinazzjoni battit inna aġenta li konna batnila tliet xhur qabel, għaltina tiġu taraw dal-post. Għadina iva ħadnieh. Ġifieri kieku ma batna ħimel se xejn ħadd xorta konna nsibu dal-post. Ġifieri. Filosofija ta' kien hija along the lines of live and let live. Live and let live. Relax u kollox jiġu għandek. Ekku, fil-fatt impenġija xi darbex. Dak il-nu nkalla għamel qed tkellif ħajti. X'inhu? Ir-relax. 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 Ma tmexxi l-coke, jiżek ir-relax. Ir-relax. Eh, anzi, tmexxi l-coke, għalmenu fuq stress jgħidu, lek jgħu. Naħseb, ma nafx. Ma nafx, ma nafx. Insomma, ħbib. Għandna ħafna pjanijiet li ma nistgħux niddiskutu għalissa, naħseb. Ma taraw xie post fuq Instagram. Segwuna fuq Instagram għax hemmhekk l-iktar aktiv. U YouTube. U YouTube. Kważi ħanaslu għal-monetization qegħdin halfway there, din xi 5 6. Ġifieri anke minn tisegwina mhux subscribe, please afsu subscribe button. Afsu subscribe button. Ħanibdew nafsu fuq għadi. Nistgħu nagħmlu monetization jekk iġobkom dejjem. Ejja. Għandna xi naqa' possible partnerships brewing at the moment. Ħanaraw minn hu l-ideali. Naraw ovvjament x'jaqbel lilna. Għandna ovvjament nixtieq nżommuha awtonoma kemm jista' jkun. Kull ma issa kull medin ovvjament kien jiena u Mark u b'xi mod kulħadd jaħseb li għandna iktar nies ġifi kulħadd jaħseb ismani. Allura min jgħidkom social media u jekk aħna tipo kollox għandna nagħmlu. Ġili jgħidna sem. Ġili jgħidna sem ukoll, ġili jgħidna sem, sem xi beras. To be fair dejjem ngħidu lu s-sanamlu, s-sanamlu. Iktar minn ħadd għandna tax kieku jgħin iktar. Imma ovvjament aħna meta ngħidulhom infittxu partner, ovvjament irridu nkabbru r-reach tagħna. U għanna żewġ partners possibilment. Potenzjal tajjeb ħafna. Potenzjal, għawa kif sparawna madonna. U naħseb, ma nafx qed nisimgħu, fuq il-microfon. Però jekk qed tisimgħu l-isparar, qegħdin nissirja bħalissa. Naħseb jiena li ħad tkun il-goodbye tiegħi għalissa temporanjament. Jaf tarawni fuq xi episode l-ewwel hemm randomly. Grazzi ħafna għal kulħadd li qatt għalli klim ta' support matul iż-żmien. U l-Joseph ukoll ma ovvjament qed ngħid għalija x'jiena mhux inkompli hawnhekk għalissa. Grazzi ħafna, komplu segu ovvjament, di mhux l-aħħar tal-Liquidated Podcast. Daqqa xej, għadna l-bidu. Ekku. Just getting started. Ħallu nagħha feedback fuq kull video, vera konna nieħdu gost naqrawhom, ovvjament inkomplu nieħdu gost naqrawhom. U naħseb għallum. Naħseb biżejjed, ovvjament wetkom mitnej li mhux ħan waqgħkom għandek, Marku Kien, nipprova ma nwaqgħkomx għandek. Għandek responsabilta kbira issa. Għandek pressure dolfi. Il-pressure kbir. Imma naħseb jiena. Nerneshu, nerneshu. Bemma li nerneshu. Bis-support tal-audjenza tagħna. Nerneshu. Stay tuned on season 2. Meta aħna nibdew Mark? Lej l-aħħar ta' Settembru bidu tottu l-proġett. Jekk taraw wiċċ il-producer bħalissa qatt ma smajt biha dil-kelma. Le ma ħa neħdu break ta' tliet ġimgħat erba' ħbieb. Ovvjament, xorta ħanibqgħu aktif fuq social media. Però irridu ovvjament issa jeħtieġ naqab pjanar mhux ħażin, aktar preparation. Narawkom għal season 2, ħanibdew with a bank, probably ħanaħżdukom naqa' imma tinħażdux biżejjed. Ħodu bil-qalb. Għal gossibi.
Fjaċin, kbir. Fjaċin, nsellem il-Mark wara l-kamera. Nsellem il-Mark. Mark għata naqat maħna sekonda biex nejdu ċaw jie. Matan ċi għatim li bessu, Mark għad bil-penti. Jiet li bess il-lingerie bħalissa ġifri. Jiet bil-penti ta' Victor's Secret. Allura. Allura, s-fani konkludu għawek. Grazie ħafna. U cheerio. Cheerio. Don't get liquidated. Don't get liquidated. At. Plus on the hangover ta' l-alart jekk m'għandu l-intox. Ciao. Ciao. Liquidated podcast. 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 Liquidated podcast.